Jekk hemm min qed jaħseb li se jbeżżani u jsikkitni fil-ġlieda li qed nagħmel għas-sewwa u biex neqret il-korruzzjoni mhux se jirnexxielu. Min qed joħloq stejjer u assoċjazzjonijiet li ma jeżistux sabiex iwaqfuni milli nitkellem u ssir il-ġustizzja jiena qatt ma jiena se nieqaf nitkellem u mhux se nibża'. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq Net FM. Min jikkrea l-istejjer, min jipprova jagħmel assoċjazzjonijiet fejn ma jeżistux, min jipprova jikdeb fuq in-nies, min jipprova juri ħaġa boħra, min jipprova b'xi mod iħammeġ biex dak li jkun qiegħed jiġġiela tas-sewwa ibeżżaw, żgur li minix ħanċedi għalih. Adrian Delija refera għal artiklu li der fis-Sunday Times of Malta fejn inħolqu qishom chats tal-WhatsApp sabiex jerġgħu jippruvaw jimplikaw li kellu konnessjonijiet ma' Jorgen Fenech li huwa diġà ċaħad kemm il-darba. Adrian Delija qal li dawn huma kollha manuvri sabiex isiktuh fil-ġlieda qalila tiegħu kontra l-korruzzjoni għaliex hemm min jaf li se jirnexxielu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa ċar li hemm nies li ħadd fuq il-poter u li qegħdin jimmanipolaw u jirrikattaw sabiex iwaqqfu lil min qed jiġġieled biex tirbaħ is-saħħa u jwaqqafhom milli jkomplu jaħtfu u jitħanżru u jisirqu lill-poplu. Bħalma rriżulta mid-deal skandaluż ta' 3 sparijiet li l-gvern ta' lil Vitis, kumpanija li ma nafux min hi, bla kapital u bla garanzija bankarja u bla ebda esperjenza u meta ma sarx id-due diligence fuqhom. Saħaq li huwa ċar li l-gvern mhux qed iħares l-aqwa interess tal-poplu imma qed iħares interess ta' kumpaniji barranin f'dil skandalużi biex jieħdu semhom. Flok waqqaf din il-kuntratt Konrad Mizzi minn wara dar kulħadd iffirma kuntratt li nagħtu 100 miljun euro oħra li Stewart jekk ifallu. Adrian Delija reġa' stiedna lil Robert Abela biex jingħaqad miegħu sabiex flimkien iwaqqgħu dan il-kuntratt u jġibu l-isptarijiet lura. Bekk il-miljuni li qegħdin jinsterqu kuljum jkunu investiti verament fis-settur tas-saħħa sabiex jorsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma u biex ngħinu lil dawk il-ħaddiema u n-negozji kollha li qed jaffaċċjaw id-diffikultajiet f'dan iż-żmien diffiċli. Robert Abela jrid iżomm sod. Robert Abela jrid iwaqqa dan il-kontratt, mhux jaċċetta naħallsuhom iktar. Minn 40 miljun fis-sena rridu nitilgħu 120 miljun fis-sena. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li dan huwa mument ta' opportunità għal pajjiżna fejn kulħadd għandu responsabilità biex bħala Maltin u Għawċin inkunu parteċipi u protagonisti fid-destin tagħna u din gvern li seraqna, daħaq bina u poġġa l-interessi tal-kriminali qabel dawk tal-familji tagħna u ta' wliedna. Nistgħu nkunu parteċipi protagonisti aħna fid-destin ta' pajjiżna. ċar li dal-gvern daħaq bina, ċar li dal-gvern saraqna, ċar li dal-gvern ġab l-interessi tal-ftit, tal-isħab, tal-kriminali qabel l-interessi tal-poplu. Ma nistawx nistennew iktar. Marija Franca Lanza, għal Net News.